L-Għid il-Kbir huwa l-jum li fih il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-mewt u l-qawmin ta' Kristu. Fil-waqt li l-Għid f'Malta huwa sinonimu mal-purċissjonijiet il-bajt u l-figolli li l-ilmin xtutna jiġi ċelebrat b'modi differenti. Il-tradizzjoni ta' Tzor Grizma hija fost tradizzjonijiet Griegi li jżew u dan il-jum. Din il-logħba tirrikjedi li kulħadd jibqa' bajda fuq oħra u dak li jibqa' sal-aħħar jingħad li jkollu l-fortuna. Fil-Polonja, l-għadda tal-Għid igaraw l-ilma lil xulxin. Din hija tradizzjoni relatata mal-mamudija ta' Prinċep Pollak mijiet ta' snin ilu. Fil-belt Taljana ta' Firenze, l-Għid huwa ċelebrat permezz ta' karru mżejjen miġbut minn barri li jibqa' sejjer sal-Bażilika ta' Santa Marija. Wara l-quddiesa l-Arċisqof jaħraq il-murtali li jkunu preparati fil-karru. Dan jiġi segwit minn parata b'kostumi medjevali. Lilin mill-Ewropa ġewwa l-White House fl-Amerika issir Egg Hunt organizzata mill-mara tal-President. Din tradizzjoni li ssir l-għada tal-Għid tmur lura numru ta' snin għas-seklu 19. Intant f'Bermuda it-tajru u t-tajr li huma stess ikunu ħadmu fil-ġimgħa l-kbira sabiex jiġi kommemorat it-tluħ ta' Kristu fis-sema. Fi Spanja huma bosta li jorganizzaw festivals tat-tajr tul dawn iż-żminijiet.